Ftit wara li l-Kummissarju tal-Pulizija temm jindirizza l-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru tal-Ġustizzja u l-Intern Karl Mifsud Bonnici ħares stqarrija li fiha qal ħatar bord ta' inkjesta mmexxi mill-eks imħallef Albert Manche. Il-Partit Laburista minnu fih oġġezzjoni għal din il-ħatra u l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ b'urġenza esprima nuqqas ta' fiduċja f'Manche. Fi stqarrija l-kellim ewlenin Laburisti Michael Falzon u José Herrera qalu li dan huwa l-istess imħallef li jippresidi l-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni. Jirriżulta li sa issa din il-Kummissjoni mmexxija minn Albert Manche qatt ma sabet lill-amministrazzjoni preżenti ħatja ta' xi każ li tressaq kontrija. Il-Gvern kien appunta l-eks imħallef Manche biex imexxi l-inkjesta speċjali dwar iċ-ċirkostanzi misterjużi li waslu għal mewt ta' Nicolas Azzopardi, xi ħaġa li dwar il-Kamra tal-Avukati għamlet talba lill-Gvern biex jispjega d-deċiżjoni tiegħu. Sa dan it-tant il-Partit Laburista esprima tħassib dwar il-fatt li ċ-ċitazzjoni kontra Cyrus Engerer ġiet leaked qabel biss kien informat il-persuna konċernata. Qalu li din hija ħaġa tal-għaġeb meta tqis li l-akkużi kontra Engerer imorru lura snin. Id-deputati Laburisti mingħajr ma daħlu fil-mertu tal-każ esprimew it-tħassib serju tagħhom għall-eżistenza ta' id moħbija li tipprova torkestra kontra individwi partikolari. U dan meta f'dan il-każ iċ-ċitazzjoni kontra Engerer ħarġet ftit jiem wara li din il-persuna telqet mill-Partit Nazzjonalista.